Wara l-pressjoni u r-rabja mill-oppożizzjoni u mis-soċjetà ċivili flimkien mal-pubbliku, il-Prim Ministru Robert Abela kellu jagħmel U-turn u jwaqqaf il-ħatra li l-eks Ministru Konrad Mizzi ingħata anqas minn 12 siegħa qabel fil-Parlament. Għal-ħabta ta' 26 ta' 3 filgħodu, il-Gvern ħareġ stqarrija biex iħabbar li kien se jirtira n-nomina ta' Konrad Mizzi bħala kap ta' delegazzjoni Maltija għall-Assembleja Parlamentari tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, kariga li ġabet magħha kritika fil-konfront tal-Gvern Malti anke mill-istituzzjonijiet Ewropej. Fl-istess qarija li allura tidher li kienet ippjanata it-tnejn tard fil-għaxija jew fis-sigħat bikrin ta' 3, il-Gvern qal li tal-apparir legali dwar il-validità tal-kuntratt ieħor li ngħata, il-kuntratt ta' konsulenza li Konrad Mizzi ngħata għal 80,000 euro fis-sena mal-MTA. Dan il-kuntratt li kien żvelat fl-intir tiegħu mit-Times of Malta kien iffirmat minn Johan Buttigieg li fil-passat kien ċermen tal-Awtorità tal-Ippjanar u f'Novembru nħatar kap eżekuttiv tal-MTA. Id-dokument kixef kif bil-paga li kien se jingħata b'din il-kariga kien se jaqla 6,700 euro fix-xahar jew aktar minn 80,000 fis-sena, li tfisser ukoll żieda ta' aktar minn 40% mill-paga li kien jaqla kemm dan Ministru. Fil-kuntratt li kien iffirmat fid-9 ta' Diċembru li għadda u kellu jiskadi fl-1 ta' Diċembru tal-2022 jingħad li Konrad Mizzi kellu jaqla 80,400 euro eskluża l-VAT flimkien ma' karozza bil-fuel u l-manutenzjoni mħallsa kollha mill-MTA u xufier. F'każ li ma jaċċettax li juża karozza tal-awtorità u kellu jingħata 11,400 euro oħra fis-sena tal-li juża l-karozza personali tiegħu. Mizzi ingħata u firma dan il-kuntratt ġimagħtejn biss wara li hu kien irriżenja minn Ministru f'nofs il-kriżi politika li daħħalna fiha il-Gvern Laburista.